Jeħtieġ pjan fit-tul biex pajjiżna jkun irrappreżentat bl-aħjar mod fil-gruppi ta' ħidma differenti fil-Kummissjoni Ewropea u l-Kunsill Ewropew. Huwa fundamentali li pajjiżna jkollu l-aħjar persuni li jappreżentaw f'dawn il-gruppi ta' ħidma b'kompetenza, kwalifiki u esperjenza. Ir-riforma tas-servizz pubbliku mresqa mill-Gvern tmur kontra dan il-bżonn ta' kompetenza fil-fora Ewropej. Dawn il-proposti tresqu mill-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar riforma tas-servizz pubbliku Carola Aquilina u l-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Agius. Is-servizz pubbliku ta' pajjiżna għandu jiġi sostnut biex ikun fl-aħjar pożizzjoni li jirrappreżenta l-interessi u jiżgura id-drittijiet ta' pajjiżna fuq il-livell kollu Ewropew. Il-proposti konkreti tal-Partit Nazzjonalista għas-servizz pubbliku huma dawn. Il-Gvern jeħtieġ li provdi top-up regolari ta' taħriġ li ċivil fil-qasam tan-negozjati Ewropej bħalma kien sar bi preparazzjoni għall-Presidenza ta' Malta u bħalma sar qabel tħallna fl-Unjoni Ewropea. Il-Partit Nazzjonalista jipproponi threshold ta' minimu 12 ġurnata ta' taħriġ fis-sena li jkunu jinkludu mill-inqas 4 ijiem fis-sena fuq politika u affarijiet Ewropej. Fit-taħriġ tal-personell imsemmi għandna ssir enfasi akbar fuq kultura ġenerali u fuq soft skills, inkluż b'esperjenzi diretti fi Brussell. Malta trid ukoll tattira l-provvista ta' aktar taħriġ avanzat fl-oqsma tekniċi u fil-qasam tat-teħid ta' deċiżjonijiet. Għal dan huwa importanti li ninvolvu l-parteċipazzjoni ta' Maltin li kisbu esperjenzi diretti fl-istituzzjonijiet Ewropej. Proposta oħra il il-Persons of Trust ma jkunux assenjati rwol ta' rappreżentanza tal-Gvern fora permanenti sakemm mhux f'sitwazzjonijiet ta' emerġenza. L-għażla tal-personal li jirrappreżenta lil Malta fil-fora ewlenin tkun soġġetta għal kriterji prestabiliti u mresqa quddiem il-Kumitat tal-Kamra nkarigat mill-affarijiet Ewropej. Proposta oħra il-persuni magħżula għal karigi l-aktar importanti ta' rappreżentanza fil-Kummissjoni Ewropea kif ukoll fil-Kunsill tal-Ministri għandhom jagħtu rendigon ta' ħidmietom fl-istess Kumitat tal-Kamra f'seduta li tinżamm apposta għal dan il-għan. U għandu jkun hemm seduta apparti fil-Kumitat tal-Kamra dwar rappreżentanza ta' għawdex fil-Kummissjoni Ewropea u fil-Kunsill tal-Ministri. Proposta oħra li darba fis-sena is-servizz pubbliku għandu jorganizza laqgħa ġenerali bl-attendenza tal-membri taċ-ċivil involuti fir-rappreżentanza ta' Malta fil-fora Ewropej u li fiha jkunu mistiedna l-MEPs kollha Maltin kif ukoll il-MUSEC, l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew u tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta għal skambju ta' idejat u analiżi tal-prijoritajiet ta' Malta fuq livell Ewropew. Peter Agius qal li rridu nsaħħu l-għodot tal-professjonisti li rappreżentaw lil pajjiżna fi Brussell sabiex jinkisbu l-aqwa riżultati għal Malta fl-Ewropa. Dan jirrikjedi li jiġi eliminat l-intħil politiku u li jintażlu l-iżjed persuni kompetenti fl-irwoli u mhux persuni li jkunu magħżula esklusivament fuq bażi ta' fiduċja jew għax ikunu qrib tal-Gvern Laburista. Dawn huma kollha proposti li lan tagħhom huwa li jsaħħu l-kompetenza, li jsaħħu l-iskrutinju tal-pubbliku fuq il-ħidma tal-istituzzjonijiet Ewropej u fuq kollox insaħħu ir-rappreżentanza ta' Malta li tkun aktar effettiva fuq livell Ewropew. Preżenti wkoll waqt il-konferenza tal-aħbarijiet kien il-kandidat tal-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali f'Taslima Pier Portelli.